Il-kandidat Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer reġa' għal darb'oħra kwista rwol ta' konsulenza mal-Gvern xhur wara li rriżenja minn Brussell. Engerer se jkun qed jagħmilha ta' konsulent tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li għal darb'oħra Cyrus Engerer spiċċa jieħu l-paga mill-Gvern. Dan kollu ġie żvelat mill-ġurnal Malta Today hekk kif ġie spjegat illi wara 3 snin idaħħal mal-85,000 euro fis-sena bħala diplomatiku fi Brussell, s'issa mhux magħruf kemm qed idawwar minn fuq it-taxxi tal-poplu. Meta mistoqsim il-Malta Today, Engerer saħaq illi ma setax jgħidilhom bi preċiżjoni kemm għandu paga għax il-kuntratt kien għadu mhux iffinalizzat mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Sorsi qrib il-ġurnal Malta Today saħħu li Engerer rid il-pożizzjoni ta' rappreżentant permanenti għall-Unjoni Ewropea, ir-rwol li jingħata lil Daniel Azzopardi. Allegatament din il-pożizzjoni ma ngħatatlux wara battibek qawwi mal-Ministru Elena Dalli. F'intervista mal-Malta Today Cyrus Engerer insista li meta ppreżenta r-riżenja tiegħu lill-Prim Ministru huwa talbu sabiex iżomm xorta waħda ċertu responsabiltajiet. Paga ta' ftit inqas minn 35,000 euro li bil-bonuses kienet titla għal madwar 50,000 euro, Cyrus Engerer minn dejjem kien wieħed mill-favoriti ta' Joseph Muscat fejn wara li kien ingħata sentenza sospiża għal sentej wara l-instab ħati ta' revenge porn, Muscat offrilu żewġ positions of trust u ddeskrivih bħala soldat tal-azzar.